Abner Kwelina eddet li ċarġ nis għax prostituti fil-waqt li fassidja infermiri nisa. Ek il-kap tal-Isptar Monte Carmeli Stefni Xwireb fil-kompilazzjoni ta' xieda fil-konfront ta' Kwelina li jinsab akkużat bil-qtil ta' Paulina Demska wara li stupra fiġnin l-independenza f'taslima f'jannar ta' sena li għaddit. Xwireb kienet ed twiġe pal diversi mistoqsijiet mid-difiza dwar raġuni li għalija l akkużat matħalix jibqa juħuħu l-kura fl-isptar Monte Carmeli und bat l fil-facilita korrettiva ta' kordin. Id-difiza staqsit jakkux minnom li l-akkużat matħalix juħu l-kura f-Monte Carmeli minnħabba l-akkużi miġjuba kontriħ u fakret li kienet il-qorti stess li ordnat biex akwelina juħu l-kura f-Monte Carmeli fis seduta xeddet ukoll il-Supretendent tas-Saħħa Publika l-Professur Sharmen Gauċi li wieġbet mistoqsijiet rigward it-taqsimiet li fihom jinżammu l priġunieri l ġil li kollum zon jnuna psikjatrika. Il-Professur Sharmen Gauci għamleta ċara li d-Dipartiment tas-Saħħa joħroġ biss il-licenzji u ma jiddeċidix dwar kistjonijiet interni imma bis dwar jekk il-postu u xtajjeb jew le biex fih ikun hemm li kollum zon jnuna psikjatrika. Zazua Ġermaniża ġiet ikkundannata s-sitt sospizi ħab sospiżi għal sena wara li wieġbet li hija li kaġunat ġrieħi gravi fuq tifel ta' ftit iktar minn sena meta waqala termos u sam widu. Dan seħ waqt li kienu fċentru għal ħarsin ta' tfal fħal ormi. Fil-qorti nstema' li l-akkużata ta' verżjoni differenti minn kif kienu qed jirriżultaw l-investigazzjonijiet u mill-verżjoni tal-ġenituri tat-tifel. Il-prosekuzzjoni spiegatu ukoll li mill-filmat ta' sigurta' jider li n-natura tal-incident kienet involontarja, fil-wat li d-difiza qalet li dan kien incident sfortunat. L-avukat tal-parte ċivile għal li t tifel ta' sena u xarin għadu għet jina tal-kura l-isptar u għadu għet jistennu biex jaraw kif se jir-rispondi għat-trattament li għet jina ta'. Wara li sema il sotto jitkolla, il-Magistrat Monika Vella kundannat li t-fajla ħabs sospizi għal sena.